Id-dħul tal-gvern din is-sena laħaq rekord ta' aktar minn 4.5 biljun euro. Xhieda li l-ekonomija Maltija mhux talli qed tirkupra f'pandemija, imma li saħansitra qed tissaħħaħ. Fil-fatt dan id-dħul li ġġenera l-gvern fl-ewwel 11-il xahar ta' din is-sena juri żieda ta' 150 miljun euro fuq is-sena qabel il-pandemija. Din iż-żieda ta' aktar minn 3% kienet possibbli minkejja l-miżuri finanzjarji li ħal gvern biex jgħin lin-negozji u l-ħaddiema. Id-dħul tal-gvern mit-taxxa ta' dħul ukoll ra żieda ta' 167 miljun euro mill-2019 biex dan ukoll laħaq rekord ġdid filwaqt li l-bolla ra żieda ta' 85 miljun euro. Dawn huma xhieda li l-impjiegi f'pajjiżna jinżabu fi stat tajjeb u qed jissaħħu. Id-dħul mill-vatt ukoll ra rekord u żdied bi 18 miljun euro mill-2019 li juri li l-konsum mill-poplu żamm sod u ssaħħaħ. Dan kollu seħħ fost kritika tal-oppożizzjoni ta' Bernard Grech li sostniet kif itbassir li dħul tal-gvern se jkun ogħla minn dak fl-2019 huwa realtà virtwali. Dan intqal wara li l-Partit Nazzjonalista ddeskriva n-nefqa sabiex jgħin il-familji u n-negozji bħala tberbiq ta' flus. Dawn ir-riżultati pożittivi ma setgħux ikunu possibbli mingħajr l-investiment rekord tal-gvern ta' aktar minn 5.6 biljun euro li huwa 1.3 biljun euro aktar mill-2019. Minkejja żieda fin-nefqa tal-gvern din is-sena, il-gvern xorta tejjeb id-deficit b'16% biex għal darb'oħra ġab fix-xejn il-kritika bla bażi tal-oppożizzjoni.